Baretna flimkien mulej, kelbtek imqazza, fal-wahda li naqad, bil-ġisem tibna fejn l-imħabba, fejn l-ilaqda, hemm tammarniġ mulej, hemm intejx fil-ħlum. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum il-Knisja u xek tagħmel il-festa ta' San Ġusepp ħaddiem. Ħanisimgħu ftit dettalji fuq din il-festa. San Ġusepp, il-Mastru Daxxa ta' Nażaret, bil-ħidma tiegħu ħaseb għall-għajxien ta' Marija u ta' Ġuseppi u ta' Ġesu u ħarreġ lil-bin Alla fix-xogħol tal-idejn il-bniedem. F'dan il-jum li hu jum il-ħaddiema f'ħafna pajjiżi tad-dinja, il-ħaddiema nsara jagħtu ġieħ bħala l-eżempju u jagħtuh ġieħ bħala l-eżempju u l-protettur tagħhom. Din il-festa ġiet imwaqfa mill-Papa Piju XII fl-1955. Imnebbaħ mill-Vanġelu, il-ħsieb tal-Papa kien li jagħti xejra nisranija lill-festa tax-xogħol imwaqfa mill-Unjoni Soċjalista Internazzjonali fl-1889. Barra minn hekk il-festa l-ġdida ħadet post dejk tal-patroċinju ta' San Ġusepp fuq il-Knisja Universali, imwaqfa mill-Papa Piju IX fl-1847. Fl-istess waqt hija ġabra tat-tagħlim riċenti tal-Isqfijiet ta' Ruma li ppreżentaw lil San Ġusepp bħala mudell tal-ħaddiema. U għalhekk eżis ħut illum jixraq minn qalbna nitolbu għall-ħaddiema kollha u għal dawk ukoll li qegħdin ifittxu x-xogħol biex il-bniedem jaraf l-importanza tax-xogħol u li x-xogħol huwa ħidma u xekk li nisrani għandu jagħmilha minn qalbu u għandu jagħmilha u xekk bħala sieħeb ta' Alla fil-ħidma tal-ħolqien. Alla ħalaq id-dinja, però jafda f'idejn il-bniedem biex jieħu ħsiebha u ħarisha u biex jgħix minnha u xekk. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija eżis ħuti billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom, Mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek, Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Antonja u Nazzarenu Butiġieċ u Anġelo Tabone. Nitolbu. U Alla li ħlaqt kollox, Int għamilt għall-bniedem il-liġi tax-xogħol fil-ħniena tiegħek għatina li bl-eżempju u l-ħarsien ta' San Ġusepp nagħmlu dak li Inti trid minna u niksbu l-ħlas li wettna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi u qal Alla ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tar tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbħitu,
fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom, u berikhom Alla u qalilhom. Nislu u oktru, u mlew l-art waħkmuha, u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tar tal-ajru u fuq il-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jintajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art, u s-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għajxin tagħkom, u l-bejjem kollha selvaġġi, u t-tar kollu tal-ajru, u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxin tagħhom. U hekk sar, u ħares Alla lejn kull ma kien għamel, u wara kollox kien tajjeb ħafna, u dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu s-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom, u fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel, u waqaf fis-seba' jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel, u birek Alla is-seba' jum u qazzu, għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, wettaq xogħol idejna mulej. Qabel ma twildu il-muntanji, qabel ma tnislu l-art bid-dinja, minn dejjem da dejjem int, o Alla, wettaq xogħol idejna mulej. Intraġġa il-bniedem lejn it-trab u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin, 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl, wettaq xogħol idejna mulej. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm seddum, ħenna l-qaddejja tiegħek, wettaq xogħol idejna mulej. Imlina kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħajjider emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom, wettaq xogħol idejna mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossejn, ħuti. Fuq kollox ilbsu l-imħabba li hi l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli jislim ta' Kristu jisaltan fi qlubkom, dak islim li għalih kuntu msejħa biex issiru ġisem wieħed, u ta' dan roddu ħajr lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu, u roddu ħajr lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Kull ma tagħmlu għamluh minn qalbkom bħalli kieku lill-mulej u mhux lill-bnedmin, għax tafu li għad tieħdu il-ħlas li ħejja għalikom il-mulej bħala wirt. Aqdu lil Kristu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, Imbirek il-mulej minn jum għal ieħor, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom, tant għaġġibhom li bdew jgħidu, mnejn kisbu dan il-għerf u dawn l-eġubijiet? Dan mhux bin il-mastru daxxa, ommu mhijiex dik li jisimha Marija, u ħutu Ġakbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda? U ħutu l-bniet mhux kollha fostna qegħdin, mela mnejn kisbu dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom, m'hemmx profeta li mhuwiex imweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess.
u ma għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba fin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-Mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb il-kol kemm aħna smajna u forsi xħut minna xi darba żaru il-katedral kbir ħafna u sabiħ immens li hemm ġewwa Cologne il-Ġermanja. Dal-katedral jingħad l-ewwel parti tiegħu l-ewwel nett dal-katedral inbena f'diversi fażijiet u dam ħafna jinbena x'huwa katedral kif għedna kbir ħafna u sabiħ ħafna ta' stil gotiku. U jingħad li meta kien beda jinbena kien hemm xi ħadd x'aktarx kien dak li qed joħsib ix-xogħlijiet u mar idur hekk il-ħaddiema, mijiet ta' ħaddiema li qegħdin jibnu fuq dal-katedral li żgur ma kinux ħajarawh jintemm, tant kien biċċa xogħol kbira, infatti dam iktar minn 100 sena biex inbena kollu kemm hu. U jingħad li min kien jħossib ix-xogħol mar idur il-ħaddiema u l-ewwel ra ħaddiem qed jaħdem ibati ovvjament, u għallu x'inti tagħmel? Għallu m'intix xarani x'qed nagħmel? Qed imbagħad id-tbatija kollha hawnhekk, qed naħdem bit-tbatija kbira. U mexa ftit oħra u ra ħaddiem ieħor, għallu x'inti qed tagħmel? Għallu jien qed ngħajjex il-familja tiegħi. U kompla miexi, u ltaqa' ieħor u għallu inti qed tagħmel? Għallu jien qed nibni katedral. Eżis ħuti x'inhi t-tagħlima? T-tagħlima hija li t-tlieta l-huma kienu jagħmlu l-istess biċċa xogħol, però jagħmluha b'intenzjoni differenti. U l-intenzjoni kemm hija importanti, Jeżus ħuti. Mela wieħed ix-xogħol tiegħu qed jagħmlu konxju li qed ibati u donnu ma jridx ibati qed jagħmlu kontra qalbu u x'hekk. It-tieni wieħed kien qed jagħmlu biex jgħajjex il-familja. Allura intenzjoni ħafna iktar ogħla. Qed jagħmel ix-xogħol però qed jagħmlu minn qalbu għax jaf li qed jaqla' il-ħobżna ta' kuljum għalih innifsu u għall-familja tiegħu. U t-tielet wieħed kien qed jagħmel dan ix-xogħol ban nobli ħafna għax jaf li qed jibni katedral biex jagħti glorja lil Alla eżis ħuti. Illum qed nagħmlu il-festa ta' San Ġusepp Ħaddiem u kemm importanti nirriflettu eżis ħuti fuq il-valur tax-xogħol. U kull wieħed u waħda minna, anke minn irtirat, xi ftit tax-xogħol jagħmel. Dak li nagħmlu għal xiex qegħdin nagħmluh. Il-ħidma tagħna x'inhu l-iskop tagħha eżis ħuti? Il-Knisja matul iż-żminijiet tatna ħafna dokumenti dak li ngħidulu t-tagħlim soċjali tal-Knisja. Sbieħ immens biex tenna nagħtu valur lill-ħidma tagħna. Biex tgħin lill-bniedem minkejja li x-xogħol li jagħmel ovvjament jagħmlu għal lieħ tal-flus biex jgħix, però ma jagħmlux għal daqshekk biss. Il-qaddej tal-Alla Dum Mikel Attart li l-fdalijiet tiegħu qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju, saċerdot Qaddejs, kien iħobb jgħidilna hekk. Kien jgħidilna dak li tagħmel m'għandekx tagħmlu għal flus. Għax hija motivazzjoni baxxa ħafna. Ma jfissirx li ma tagħmlux ukoll biex tgħix u x'hekk. Ma tagħmlux għal flus, imma laqqas mingħajr il-flus għax iridu ngħixu. Però l-intenzjoni għandha tkun waħda ħafna iktar għolja milli sempliċement naħdem għal flus biex imbagħad it-tbatija li fih ix-xogħol li hija ħaġa normali li kull xogħol fih it-tbatija tiegħu u x'hekk. Min jagħmlu għal flus, it-tbatija tax-xogħol u x'hekk taqsu u tafġu. Min jagħmlu biex joġob il-Alla il-xogħol tiegħu, min jagħmlu biex jgħajjex il-familja. Min ix-xogħol tiegħu jagħmlu u x'hekk għax iħoss li bħala bnedmejn aħna msejħa biex nissieħbu ma' Alla ħallieq, Alla li ħalaq id-dinja, però aħna u x'hekk li ndew bil-ħidma tagħna u x'hekk bix-xogħol tagħna nużaw dak li tagħna Alla biex nipperfezzjonaw ħall-ħajja tagħna. Eżis ħuti. Min hu konxu ta' dan, allura anke tbatija fix-xogħol ma tkissrux u ma taqsux, eżis ħuti. Għalhekk illum eżis ħuti rridu nitolbu biex kull bniedem li huwa msejjaħ biex jaħdem u allura jevita l-ass huwa xi ħaġa li l-bniedem tagħmillu ħafna ħsara,
mhux biss jagħmel ħsara lis-soċjetà għax ikun jitħallas xi drabi u x'hekk jirċievi ħlas li ma ħaqhux, ma l-ħsara jagħmilha lilu nnifsu tal-bniedem għażin u x'hekk għax lura jispiċċa ma jafx għalfejn qed jgħix. Ix-xogħol jagħti dinjità lill-bniedem, eżis ħuti. Ix-xogħol meta wieħed jagħmlu minn qalbu jagħti dinjità lill-bniedem għax il-bniedem iħossu ta' valur. Iħossu li qed jagħmel xi ħaġa utli. Iħossu li qiegħed jikkoopera fil-ħidma tal-bniedem biex jgħix ħajja iktar dinjituża, eżis ħuti. U allura illum iridu nitolbu għall-ħaddiema kollha biex il-ħaddiema jaħdmu b'dinjità, biex isibu x-xogħol li għandhom dritt għalih, biex ikollhom ikunu rispettati fix-xogħol tagħhom, mhux eżis ħuti nqogħdu ħafna attenti fid-dinja tagħna, mod speċjali dawk li jħaddmu li jqogħdu attenti li jkollhom ħafna rispett lejn il-ħaddiema tagħhom. Id-dinjità tal-bniedem mhijiex ġejja minn xogħol jagħmel, allura jekk bniedem ix-xogħol tiegħu li jnaddaf m'għandux inqas dinjità minn bniedem li għandu xogħol ta' avukat jew ta' perit. Dak huwa nuqqas kbir ħafna min jaħseb hekk. Kull bniedem għandu dinjità l-istess. Huwa l-bniedem li jagħti dinjità lix-xogħol, mhux ix-xogħol li jagħti dinjità lill-bniedem. U allura kull bniedem irrespettivament jiġifieri mhux skont ix-xogħol li jagħmel għandu dinjità kbira quddiem Alla. Eżis ħuti huwa jisħaqlu rispett u mħabba. Irrispettivament mix-xogħol li jagħmel, eżis ħuti. Dak huwa skont il-pjan ta' Alla. U għalhekk illum nitolbu għall-ħaddiema kollha biex l-ewwel nett kull bniedem li jixtieq jaħdem u kull bniedem jixtieq jaħdem u jsib xogħol u x'hekk ta' dinjità, ikun irrispettat fuq ix-xogħol, jirċievi paga li tagħmilha possibbli għalih li jgħix ħajja dinjituża u x'hekk. Kull ħaddiem nitolbu li jagħmel ħiltu kollha fuq ix-xogħol, eżis ħutija xi ħaġa skandaluża li l-bniedem jiskarta fuq ix-xogħol u jippretendi ħlas li ma jkunx ħaqqulu, hija ħaġa skandaluża u hija ħaġa li tagħmel ħafna ħsara lis-soċjetà u lill-individwu stess. U għalhekk nitolbu minn qalbna llum fil-festa ta' San Ġusepp ħaddiem biex bħala ħaddiema il-kol kemm aħna li nagħmlu xi xogħol jew ieħor nagħmluh minn qalbna kif smajna fit-tien qari tal-lum tant sabiħ isimgħu x'qalilna t-tien qari. San Pawl il-Kolossejn jgħidilhom kull ma tagħmlu għamluh minn qalbkom bħalli kieku lil mulej u mhux lil bnedmin għax tafu li għad tieħdu l-ħlas li ħejja għalikom il-mulej bħala wirt. Aqdu lil Kristu siedna. Mela l-ewwel qabel kollox l-intenzjoni tagħna meta nkunu naħdmu għandha tkun li qegħdin inservu lil mulej, li qegħdin naqdu lil mulej u naqdu lil xulxin bimħabba. Ovvjament dan mhux mingħajr ħlas. Kull ħaddiem għandu dritt tal-ħlas u x'hekk. U l-ħlas għandu jkun ta' dinjità biex il-bniedem jgħix ħajja diċenti. Nitolbu għalhekk lil mulej biex f'pajjiżna u fid-dinja kollha dawn il-valuri tant sbieħ li joħorġu mill-Vanġelu mill-festa tal-lum il-bniedem jgħixhom u jgħixhom b'dinjità. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Inresqu t-talbit tagħna lil Kristu li ma stmerx ikun iben ta' mastru daxxa u bil-ħidma ta' jdejh ta' dinjità lix-xogħol tal-bniedem. Nitolbu ngħidu mulej għati s-saħħa lil ħaddiem. Nitolbu mulej għati s-saħħa għall-Knisja sabiex ixxandar bil-kelma u bl-eżempju tagħha id-dinjità tax-xogħol u l-ħaddiem. Nitolbu mulej għati s-saħħa għall-unions tal-ħaddiema biex fil-waqt li jħarsu id-drittijiet tagħhom fuq il-post tax-xogħol iħabirku għall-ġustizzja u l-onestà. Nitolbu mulej għati s-saħħa għal dawk li m'għandhomx xogħol sabiex isibu jaħdmu f'kundizzjonijiet li jixirqu lil bnedmejn ħielsa. Nitolbu għalina sabiex fuq l-eżempju tal-mulej Ġesu li ma stmerx jaħdem bideħ naħdmu minn qalbna biex naqilgħu l-għajxien tagħna. Nitolbu. Ejjew eżis ħuti
fil-waqt li nitolbu hekk niftakru li għandna ħafna anzjani u morda ma' qudiem magħna, nitolbu ħafna rikom iżisħudna anzjani u morda, nitolbu wkoll għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal persuni kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, anke għall-immigranti, ħafna immigranti li naqdu magħna f'din l-Ewkaristija. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom għal ħutna kollha li huma bżonn tat-talb tagħna, mhux speċjali persuni li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja, minn xi mart mentali, biex hekk ma jaqtgħux qalbhom ma jsibu l-imħabba u s-sapport tal-komunità nisranija tagħna l-koll u biex u xek nitolbu biex il-Knisja f'dan iż-żmien tant għażejs li għaddejjin minnu l-ewwel nitolbu għar-ruħ il-missier tagħna l-Papa Franġisku li l-mulej sejjaħlu għal għandu u biex il-mulej jagħti lill-Knisja tiegħu raji skont il-qalb tiegħu. Fiskiet nofru t-talba tagħna lill-mulej. Missier Qaddejs li wrajt il-San Giusepp, il-misteru ta' ibnek il-waħdini, wafdajtu fit-tmexxija u l-ħarsien. Għati lilna il-koll li nifmu dejjem iżjed il-misteru tal-inkarnazzjoni tal-istess ibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-djelja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, għajn ta' kull ħniena, ħares lejn dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giusepp u fit-tieba tiegħek għatina li d-doni li ressaqna quddiemek ikunu għalina ta' ħarsien bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u nfaħruk, imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giusepp, ir-raġel ġust li jintajtu bħala rus lill-Verġni Omm Alla, il-Qaddej fidilu għaqli li jinti qiegħdu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, imuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intannulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull dusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-isqof tagħna Anton, mal-ministri, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Antonja u Nazzarenu Butiġieġ u Anġelo Tabone. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubiet bħal ma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna għalina.
bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajjer id-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Kju ġobkom biex nevitaw konfużjoni waqt it-qarbejn, l-ewwel ħanqarben f'dan il-ġemp, mbagħad fin-nofs imbagħad niġi hawnhekk. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubit tagħna u tad-dinja kollha, ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu ħarisni ħajja. Dem ta' Kristu ħarisni ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek nisem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek nisem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek nisem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħarestejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek nisem qaddis tiegħek. Alleluja.
Kjoġobkom umu bil-wieqfa, nejdu grazzi lil-mulej għal din l-Ewkaristija u nejdu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, nitolbu. Fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nozzu l-imħabba li jinti turi magħna u ngħixu dejjem fil-għena ta' paċi bla tmiem bi Kristu Siedna. Qabel intemmu l-quddiesa jem ngħidu bil-qalb tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar isħutu noffruhom għal ħaddiema kollha għal kull min jaħdem biex jagħti sehmu fuq ix-xogħol u biex isib id-drittijiet li u xekk il-mulej se jaħlu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Maria